568,344 €. Din hija somma miġbura mill-Partit Laburista waqt il-maratona ġbir ta' fondi li saret tul il-jum tal-ħadd. Dan ifisser li bit-tema Milliet mill-Aqwa, il-Partit Laburista reġa' organizza b'suċċess il-maratona annwali ta' ġbir ta' fondi. Il-maratona kienet tinkludi aktar minn 12 sija ta' attivitajiet bis-sem tal-aqwa talent lokali. Attivitajiet li ġibdu mijiet ta' persuni lejn il-ħamrun. Li biex nejnu il-partit dejna tuċi donazzjoni u ġvera. Biex jinkabu dejjem il-partit iktar mill-liju, vera, ċana partitari laburisti minn dejjem konna un nibqunżidu. Il-partit issa qabad it-tajba u issa nkomplu nejnuh u nitlob s-sapport tal-tamlu bħali laburist biex jiġi jagħti lajnuna ħalli nkomplu serin kif għandna seri. Aħna għedina biex nuru determinazzjoni u appoġġ għal dak kollu li qed isir mill-gvern tagħna ħalli l-pajjiż ikun jibqa' mixi il qoddim kemm ekonomikament u kemm soċjalment. U nirringrazzjah ta' kull ma qed jagħmel magħna. Id-donazzjonijiet mhux biss daħlu permezz tat-telefonati iżda nġabru wkoll minn attivisti tal-Partit Laburista li għall-aħħar ġimgħat ħabtu bibieb fl-ibliet u l-irħula madwar il-pajjiż. Dan biex il-biraħ setaw jippreżentaw dak kollu li ġabru lill-uffiċjali tal-partit b'sodisfazzjon evidenti fuq wiċċhom. Meta frott il-ħafna ħidma tagħhom setaw jippreżentaw donazzjonijiet ta' 1,000 €.